għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret għal kotra għal maħfra tad-nubiet. Riflessjoni. Kristu b'din l-aħħar ikla kien qed iħabbar minn qabel il-mewt li kienet ġejja għalih. Ġismi li jingħata u demmi li jixxerret juru l-aspett ta' sagrifiċċju li ser ikollha l-mewt imminenti tiegħu. Dan is-sagrifiċċju jissok tal-lun f'kull qudiesa u jkompli jiġġedded. Il-ġrajja tal-Kalvarju terġa' sseħħ fuq l-altar imma bla tixrid ta' demm. L-Ewkaristija hi rigal u impenn. Il-mulej jingħata lilna biex aħna mbagħad ningħataw lill-oħrajn. Talba. U Marija, mara tal-Ewkaristija, għallimna kif nieħdu sehem ħaj fis-sakrifiċċju tal-Quddiesa bl-istess sentimenti li kellek int meta ngħaqad mas-sakrifiċċju ta' ibnek fuq il-Kalvarju. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Dinja xandira diretta minn Tapinu Għawdex fejn bdejna insegwu nitolbu flimkien it-talba tal-Via Sagra Dioċesana illi qiegħda ssir minn quddiem is-Santwarju Tapinu sa fuq l-Olja ta' Ammar. Illum il-ħadd 26 ta' Marzu, il-ħames ħadd tar-Randan kif hija drawwa sabiħa fid-Djoċesi ta' Għawdex l-Isqof Djoċesan. Allura l-Isqof Anton Tewma imexxi Via Sagra għal komunità djoċesana. Il-diversi nsara mill-parroċċi u l-komunitajiet għawċin jimxu wara is-salib hekk kif minn stazzjon għal ieħor din il-mixja titla lejn l-Olja ta' Ammar. L-14 stazzjon tal-Via Sagra Biblika illi tinsab mal-medda tal-Olja huma rappreżentati fi xbijat sbieħ tal-irħam maħduma f'Karrara lejn tmiem is-snin 60 u l-bidu tas-sebgħinijiet fuq modelli ta' l-artista Awċi Alfred Camilleri Kawki. Il-Kor Stella Maris taħt id-direzzjoni ta' Ivan Attart qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni tal-Via Sagra b'kant adatt għal dan iż-żmien tar-Randan u l-ġimgħa mqazza li se nibdew ngħixu fi żmien 7 tiem oħra. Il-qari waqt din il-Via Sagra qiegħed isir minn Pauline Bezzina, Joseph Farrugia u Betty Buġeja fuq meditazzjonijiet imħejja minn Monsinjur Carmelo Merċieqa, ex arċipriet tal-Parroċċja tax-Xewkija, saċerdot li jagħti servizz ukoll fis-Santwarju Tapinu. It-tema ta' dawn il-meditazzjonijiet hija il-Passjoni ta' Kristu illum. Għal kull stazzjon familji mid-diversi parroċċi mill-15 parroċċa Awċija se jimxu mal-Isqof Anton Tewma u iġorru f'jakli hekk kif nimxu minn stazzjon għal ieħor. Għalhekk intom il-koll li tinsabu ma' qudiem magħna sew permezz tal-mezzi soċjali, permezz ukoll ta' Newsbook u anki intom li qed isseguna fuq paġni oħra soċjali tal-parroċċi f'Għawdex. Ejjew inkomplu nidħlu f'dan l-ispirtu ta' talb. Nimxu ma' Ġesu it-triq ta' tbatija tiegħu. Se nkunu qegħdin nwaslulkom ukoll filmati diretti mid-diversi stazzjonijiet tal-Via Sagra tul l-Olja ta' Ammar.
It-tieni stazzjon. Ġesu jitlob fil-ġnien taż-żewġ. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu Ġetsemani u qal lid-dixxipli: oqgħodu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħamiju lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jsewwet qalbu u jiddejjaq. Imbagħad qalilhom: għandi ruħi mnikta għall-mewt, ibqgħu hawn u wissru miegħi. Riflessjoni. Din hi l-unika darba f'ħajtu li Ġesu fittex ftit faraġġ mill-ħbieb, imma dan il-faraġġ ma sabux. Ġesu iġarrab is-solitudni. Ġesu jibqa' agonija sal-aħħar tad-dinja. Hekk qal il-kittieb reliġjuż Blaise Pascal. Ġesu għadu jġarrab is-solitudni f'tant anzjani u morda li jħossuhom weħidhom u minsijin. Quddiem il-pjaga tas-solitudni tal-anzjani, ġillu rejt indifferenza? Talba. U Marija, faraġġ tal-imniktin, għallimna nofru ftit balzmu ta' faraġġ lil minu qalbu muġuwa. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Mulejja ħinna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-tielet stazzjon. Ġesu tradut minn Ġuda id-dixxiplu tiegħu. Naduraw Ġesu jiblerku, għax sajjilek il-ram tiegħek inti tnejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda
wieħed mit-tnax, b'ġema kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjuf u l-bsaten, mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jitradih kien tawhom sinjalu qalilhom lil dak li jinbuż dak hu aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu: Islim għalik, Rabbi, u bisu. Riflessjoni. Ġuda inqeda bil-bewsa bħala mezz ta' tradiment. Il-bewsa ta' tradiment kienet l-ewwel ferita għal qalb divina ta' Ġesu. Ġesu għadu it-tradut sal-ġurnata tal-lum, it-tradut mill-ħbieb. Kemm tradimenti f'kull qasam tal-ħajja. Fl-aħħar ċena, xin Kristu semma lid-disċipli li xi ħadd ser jittradih u ma bdew jistaqsu: jaqgħu jien? Mulej, ħallini nistaqsink, jaqgħu jien? Kull bniedem jista' jkollu fuq xoftejh il-bewsa ta' Ġuda. Talba. U Marija, xempju ta' fedeltà, nammetti d-ġufija tiegħi, enni nisma' u ngħix il-kelma ta' ibnek Ġesu itolbu biex ma titħlux fit-tiġrib. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Ir-raba stazzjon. Ġesu kundannat għal mewt. Naduraw Ġesu il-Berku, għax salilek uraw tiegħek inti tnejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Pilatu qal lil-Lut: Araw is-sultan tagħkom. Dawk infexxew jgħidu: għal-mewt, għal-mewt, salbu. Pilatu qalilhom: jien se nsallab lis-sultan tagħkom? Imma l-qassisin il-kbar weġbuh: aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh.
Riflessjoni. Il-folla tippreferi lil Barabba milli lil Kristu u Pilatu jiffirma il-kundanna. Il-ġust madud bħala kriminal. Kristu għadu jiġi kundannat illum fil-miljuni ta' tfal ikkundannati għal mewt bil-ġuħ. Fl-eluf ta' ansara ikkundannati għal ħabs jew għal mewt. Fl-eluf ta' trabi maqtula kuljum fil-ġuf. Fejn kienu il-ħbieb ta' Ġesu? Kollha ħarbu istaħbew. U llum qed nagħmlu l-istess, nagħlqu għajnejna quddiem min hu kkundannat għal ħajja ta' miżerja. Kemm kien jgħid tajjeb Dr. Raul Folera, l-apostolu tal-Lebrużi, jekk int ma jimpurtakx minn ħuk, mur issieħeb ma' Kajin. Talba. U Marija l-innoċenti ikkundannat. Femni li meta niskot quddiem l-inġustizzja biskiet tiegħi jien insir kompliċi. Glorja lill-Missier, lill-Liben, lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-ħames stazzjon. Ġesu jiltaqa' ma' ommu. Aduraw kol Ġesu il-Merku, għax sajjek u l-għamtijek il-bnejtna. Qarim il-ktieb tal-Lamentazzjonijiet. X'naqbad ngħid għalik? Ma min ixebħek bint Ġerusalem. Ma min qablek u kif nista' nfarġek xebba bint Sion. Għax kbira l-ġerħa daqs il-baħar, min jista' jfejqek? Riflessjoni. Dejjem hemm qiegħda l-om ħdejn bina. Imxiet miegħu fl-istess triq tal-Kalvarju u qasmet miegħu fl-istess umiljazzjoni. Dan l-istazzjon jissok tal-lun f'tant ommijiet li għandhom uliedhom il-ħabs u disprezzati mill-opinjoni pubblika, jew morda f'qiegħ ta' sodda. X'kuntrast bejni u bejn Marija. Kull fejn hemm xi tbatija, Marija turi tenerezza u jien nuri indifferenza. Talba. U Marija, fġieħ il-ġerħa li ġarrabt f'qalbek x'ħin il-maħt lil libnek f'dik is-sura u tħassartu. Fejjaqni minn din il-marda kera li jisima indifferenza. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Is-sitt stazzjon. Ġesu jaqa' taħt is-salib. Nagurawna Ġesu il-Merkur, għax salibek u l-mewt tiegħek inti bdejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. Fl-aħħar Pilatu tawulhom fidejhom biex isalbuh. U huma ħadu lil Ġesu. Ġesu rafa s-salib u ħareġ lejn post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Riflessjoni. Wara lejl torturi, spallejh ma felħux it-toqol tas-salib. Għaliex? Għax kien qed jerfa' t-tabija ta' dnubiet kollha ta' żminijiet kollha. Kemm bnedmin innoċenti sfaw vittma tal-kefrija, tat-tortura, tal-vjolenza u tat-terrorizmu. San Pawl qalilna, erfgħu it-tabija ta' xulxin, imma jien kemm il-darba flok weżint lil ħija u waħdi ħrabt mir-responsabilità. Talba. U Marija saħħa tad-dajfin. Femni li meta jien nirrifjuta li ntaffi mid-batija ta' ħija u oħti, inkun nirriskja li ħija jispiċċa maffeċ taħt it-toqol ta' d-batija. Glorja lill-Missier, lill-Liben, lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Glory
Is-seba' stazzjon. Ġesu jiltaqa' man-nisa ta' Ġerusalem. Adoraw Ġesu il-Merku, għax salibek il-mewt tiegħek intilfejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Kotra kbira ta' nies kienet mixja warajh. Fosthom kien hemm xi nisa li bdew iħabbtu fuq sidirhom u jibkuh. Imma Ġesu dar lejhom u qalilhom: Nisa ta' Ġerusalem, mhux lili jibku, iżda jibku lilkom infuskom u lil uliedkom. Riflessjoni. In-nisa ta' Ġerusalem xinraw lil Ġesu f'dik iż-żura, tħassruh u bdew jibkuh. Kien dmuħ sinċir. Imma Ġesu jippreferi li l-ħarsa tagħna nitfawha mhux fuqu iżda fuq il-proxmu tagħna. Kemm vjolenza domestika, kemm nisa abbużati, imsawta, sfruttati, ittraffikati u maqtula. Mhux biżżejjed inħossu ħniena għad-tbatija ta' Ġesu. Rridu naraw min qed ibati madwarna. Illum jeħtieġ li nuru solidarjetà miegħu u naqsmu t-tbatija ma' min qed ibati. Talba. U Marija għamel li f'kulhom naraw ix-xbija tiegħek u f'kull bniedem ix-xbija ta' Kristu. Għallimna xi tfisser il-vera kompassjoni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Għal-kull bniedem fossalija, lilhom Kristu tibkija, x'jien taraf il-ħasra. Min ma jħoss x'intwejja tagħha, x'jien ta' Kristu l-hom jilmagħha, fnidet mirma bina. Ġesu ħati, li Ġesu iratu jibati, tagħti swaq maħnina. Rat il-bina u għamet miegħu, f'dak l-ikrar tal-mewza tiegħu, waqt li ħarġet ruħu. It-tmin stazzjon. Ġesu mejjum minn xmur minn ċirene. Adoraw Ġesu il-Merku, għax salibek il-mewt tiegħek intilfejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Kien għaddej wieħed xmur minn ċireni, missier Xandru u Rufu, ġej lura mir-raba' u ġaluh jerfalu s-salib. Riflessjoni. Ħadd ma jieħu gost jerfa' s-salib. Fil-fatt, xmun ġimġiel jerfa' s-salib ta' Ġesu. Imma żgur li wara, xmun ħassu x-xurtjat li joffra spaltu lil Ġesu u taffielu l-pis. Ġesu, fil-persuna tal-marid, tal-anzjan, tal-persuna b'diżabilità, għandu bżonn l-għajnuna tal-volontira tal-lun biex ibeżnuh, kif jagħmlu l-volontira tad-dar tal-Providenza, tad-dar l-Arka u ta' tant għaqdiet oħra li jgħinu lil dawn ħutna bi bżonnijiet speċjali.
aħfir li mulej ta' kemm il-darba farfart minn fuq spallejja flok offrejtilhom biex nejn. Talba. U Marija, int dejjem qed iva. Birek ix-xogħol tal-volontira. Daħħalli f'moħħi kliem ibnek Ġesu. Dak li tagħmlu mal-iżgħar fost dawn ħuti tkunu għamiltuh miegħi. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Lejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Id-disa stazzjon. Ġesu mnezza minn ħwejġu. Nadurawka Ġesu ibnekku, għax tajibek il-dawn tiegħek inti fdejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. U lil Ġesu wasluh f'post jismu Golgota li jfisser post il-qorrija. Is-soldati qasmu ħwejġu bejnietom billi tellawhom bix-xorti ħalli kull wieħed jieħu li jmissu. Riflessjoni. Lil Ġesu kollox ħadulu. Il-ħbieb, il-fama, ir-rispett tan-nies issa ħadulu wkoll l-aħħar protezzjoni, il-ħwejjeġ. Safa espost għaż-żebblieħ u ż-żufjet tas-soldati. Kemm bnedmin għadhom jisfaw bla dinjità, imneżza mill-libertà, mill-onur u mid-dinjità umana. Ġieli neżżajna lill-bniedem mid-dinjità tiegħu bitpaċfiċ fieraħ bil-kolonji u b'xi akkużi foloz.
Talba. U Marija femni li kull persuna sagra għaxi tempju ta' Alla. Għalhekk kull offiża kontra d-dinjità tal-bniedem sagrileġġ u profanazzjoni. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. L-10 stazzjon. Ġesu msammar mas-salib. Adoraw ma' Ġesu il-merdu, għax salibek u l-mewtijek intifejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota, jiġifieri post il-qorrija, lil Ġesu taw jixrob imbit taħlita morra. U daqu, imma ma rridx jixorbu, imbagħad salbuh. Riflessjoni. Hekk seħħet il-profezija tas-Salm. Taqbuli idejja u riġlejja u nista' not għadmi kollu. Dan huwa l-mument li fih il-ħaruf bla tebba jitħejja għal-qatla. 2000 sena wara, tant popli ta' tielet dinja għadhom imsamrin mal-faqar, mal-ġuħ u mal-miżerja. Hemm id-dnubiet tal-egoizmu tagħna li bdejna ħtafna kollox. Hemm ukoll id-dnub ta' skiet u l-omerta tagħna li ma konniex leħen għal dawk li m'għandhomx leħen. Talba. U Marija, idejn ibnek Ġesu huma msamrin, iżda baqgħu miftuħin għal kulħadd. Għamel Marija li idejna jkunu miftuħin biex jagħtu u riġlejna ħfief biex jgħinu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Sali
Il-11 il-stazzjon. Ġesu jmut fuq is-salib. Naduraw ma' Ġesu imberku, għax salibek u l-mewt tiegħek intifnejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. X'ħin saret is-sitt waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U fid-9 sija Ġesu għajjad bleħen qawwi. Eloj, Eloj, lema sabaqtani, li jfisser, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. U mar wieħed jiġri xappa b'sponża bl-imbit qares, waħħala f'tarf ta' qasba u taħ jixrob fil-waqt li qal, stennew ħanaraw jiġi xelija jniżlu. Imma Ġesu għajja tajta kbira u rat ruħu. Riflessjoni. Min xhur bejn sema u art, taħt il-ħarsa mbikkija ta' Marija, Ġesu il-vittma ħal-aħħar nifs. Waqt li ju tagħna il-ħajja, aħna l-bnedmin tajnih il-mewt. Il-bniedem kemm ivvinta mezz biex joqtol, kemm ħajjiet maqtulin bil-balal, kemm ħajjiet maqtulin qabel jitwildu, kemm attentati kontra l-ħajja tal-bniedem. Kemm drabi jien ukoll ma ddefendejtx il-ħajja u ħallejt il-kultura tal-mewt teleb il-kultura tal-ħajja. Talba. U Marija, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, int li rajt bajnejk lill-ibnek jagħti l-aħħar nifs. Allimna kif nirrispettaw il-ħajja mill-ewwel mument ta' tnissil sal-punt tal-mewt naturali. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. It-12 stazzjon. Ġesu mejjed imqiegħed fi ħdan ommu. Naduraw ma' Ġesu imberku, għax salibek u l-mewt tiegħek intifnejtna. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Xmun qal lill-Ommu Marija, ara, dan se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Se jkun sinjal li jmeruh u intu koll sejf jinfidlek ruħek
biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Riflessjoni. Marija tagħtu l-ħajja, issa taraħ fiħdana mejjed. Ratu ġej fid-dinja, issa ratu jħalli din id-dinja. X'baħar ta' niket għal-qalb ta' ommu. Tant ommijiet ħdejn is-sodda ta' wliedhom morda jew mejta minħabba l-gwerer, it-terremoti jew inċidenti oħra. Niftakru fl-ommijiet tal-Ukranja, tat-Turkija, tas-Sirja u ta' pajjiżi oħra mifnija bil-gwerer. Marija darbtejn kellha lil Ġesu f'ħoġorha, f'Betlehem ita tulna ħaj u fuq il-Kalvarju aħna tajnijula mejjed. Min jaħti ta' dan kollu? Huma id-dnubit tagħna kontra l-ħajja. Talba. U Marija nitolbuk għal-vittmi tal-vjolenza, għal-vittmi tal-ħruxija tal-gwerer, għal-vittmi tal-mibeda. Nitolbuk għall-ommijiet, u n-nisom u farraġhom. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna għalina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Il-13 stazzjon. Ġesu mitfun f'qabar ġdid. Adoriamo Gesù il mercur, ascoltiamo Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. Giuseppe min Arimatija daħal quddiem Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Pilatu staġeb li kien ġamiet. Bata ċenturjun u staqsih jekk inxilu li miet. Meta mbagħad sar jaf mingħand iċ-ċenturjun, tal-ġisem ta' Ġesu lil Giuseppi. U dan xtara li żar tal-għażel, niżżel il-Ġesu mis-salib, kefnu fil-liżar tal-għażel u qiegħdu f'qabar imħaffer fil-blat. Imbagħad gerbeb ġebla fid-daħla tal-qabar. Riflessjoni. X'fadlilha tbagħti Marija? Baqala dulur ieħor li tara li l-bina jiġi mitfun. Marija aċċettat dan id-dulur sabiex daw kollha li jassistu għad-difna tal-eżiż tagħhom ikollhom f'min isibu faraġġ u f'min jittamaw. Tant insara persegwitati li sfaw mitfunin fil-ħabsijiet jew maħtufin mit-terroristi. Tant migranti li waqt li qed jissieltu għal-ħajja sabruhom mitfuna fl-ibħra li jdawruna. Tant bnedmin minsijin minn kulħadd, tant li jħossuhom mitfunin ħajjin. Tgħid ġieli jien tfint lill-mulej billi ħbejtu u stħajt nistqarru. Tgħid ġieli tfinna il-messaġġ tal-Vanġelu billi ħbejnieh u għamilna kompromessi mad-dinja. Talba. Wara d-difna ta' Ġesu int biss, o Marija, bqajt il-mara tal-fidi u t-tama.
Dan ma kienx it-tmiem, iżda il-bidu. Enna biex nifmu li ma hemmx salib mingħajr glorja. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Mulejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. L-14 il-stazzjon. Ġesu rebbieħ fuq il-mewt. Qari mill-Vanġelu skont San Mark. Meta għadda s-sibt, Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu u Salomi, xtraw xi fwejja biex imorru jidilkuh bihom. U kmieni ħafna fl-ewwel jum tal-ġimgħa kif telet ix-xemx marru ħdejn il-qabar u bdew jgħidu lil xulxin: min ser igerbilna l-ġebla mid-daħla tal-qabar? Iżda meta ħarsu raw li l-ġebla kienet imresqa fil-ġenb. Kienet ġebla kbira ħafna. Daħlu fil-qabar u raw żagħżugħ bil-qiegħda n-naħa tal-lemin, liebes libsa bajda u nħażdu. Imma hu qalilhom: xejn la tinħażdu. Qegħdin tfittxu lil Ġesu ta' Nażaret li kien imsallab. Qam mill-mewt mhuwiex hawn. Riflessjoni. Fatti lejt fuq l-oqbra dejjem issib l-istess kliem. Hawn jinsab it-tali. Qabar wieħed kien hemm fejn instema' l-kliem mhuwiex hawn. Il-qabar ta' Kristu. Mela fejn hu? Qam kif kien qal. Kristu qam rebbieħ fuq il-mewt. Lejt mhux biss miraklu tal-imoddi, imma u weda u garanzija għall-lum u għall-ġejjieni. Dan huwa l-messaġġ ta' tama. Mhux il-mewt għandha l-aħħar kelma, iżda il-ħajja. Il-ħażen mhux se jirbaħ qatt aktar. Lejt u modija, mela jimpenjana biex naħna ngħaddu mill-mewt ta' tnub għal ħajja tal-grazzja. Talba. Imqazza Marija Kristu xoxt u rinna li l-rebaħ Kristu nirbħu aħna miegħu, laqam Kristu miegħu nqumu aħna wkoll.
Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirka l-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu. Lejja ħenna lina u l-maħfra ta' dnubietna għatina. Meta ibnek intrefa fuq is-salib, intrit li jommu tieqaf ħdejh u tbati miegħu. Għati lill-Knisja tiegħek li tissieħeb mal-Verġini Marija fil-passjoni ta' Kristu biex flimkien magħha tieħu sehem ukoll fil-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Via Sagra Dioċesana minn fuq l-olja ta' Ammar immexxi mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma waslet issa fil-quċċata tal-olja, propju fl-anfiteatru illi jinsab fil-parti ta' fuq net wara illi intemmu l-14 il-meditazzjoni l-istazzjon tal-qawmien mill-imwiet. Il-mixja tagħna tar-Randan u l-ġimgħa mqazza twassalna propju hawn quddiem dan Alla Setan, Alla Rebbieħ, illi madwaru tinġabar il-komunità tal-Insara sabiex tqim tadura, titlob trott il-ħajr. Infakrukom li din hija xandira diretta tal-Via Sagra Dioċesana, illum il-5 ħadd tar-Randan imqaddes. Il-kor Stella Maris qiegħed janima din iċ-ċelebrazzjoni waqt li l-insarenti għal din il-Via Sagra issa deħlin jimlew dan l-anfiteatru b'xeni spettakolari ta' dawn l-inħawi tal-Gżira Awċija, l-inħawi tal-Punent fejn hawn ukoll is-Santwarju. Wassalnilkom kif stajna xni pittoreski f'ġurnata sabiħa bħal tal-lum ta' dawn l-inħawi tal-kampanja Awċija illi f'nofsa tinsab din l-olja fost oljiet oħra l-olja ta' Mar. Il-bidwiet tqedu mal-medda tat-tella tagħha dawn l-istatwi sbieħ fl-irħam ta' Carrara li kif għedna aktar kmieni inħadmu fl-Italja fuq il-modelli illi kien ħadem l-artist Awċi, il-kavallier Alfred Camilleri Kawki. Issa minn mument għal ieħor qed nistennew li tingħata il-barka Ewkaristika illi ittemm iċ-ċelebrazzjoni tal-lum ta' din il-Via Sagra. Il-fatt Monsignor Isqof jidher issa dieħel b'Ġesu Ewkaristija. Ejjew naduraw l-Isqof. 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 Ejjew naduraw l
dan is-sit ta' slub fuq is-salib li jam Mulej Ġesu, għaw aħna qoddimek, ipprovajna nimxu warajk bis-salib tagħna, nitolbuk tkomplitejna fil-ħajja tagħna ta' kuljum, għax iktar faċli nitelgħu it-tala tammar milli nerfgħu is-salib kull minuta, kull sija, kull ġurnata. Għalhekk nitolbuk biex tagħtina l-qawwa, nitolbuk biex tipprovdilna lilna wkoll lil Marija ommok biex issostnina fil-mixja, lil Xmun iċ-Ċirinew, lil Veronika, biex aħna wkoll nkunu nistgħu naslu ħalli nħobbu b'qalb kbira kif ħabbejt int. Nagħmlu mument qasir ta' skiet u noffru lil mulej bħalissa kif qiegħed hawn qudiemna is-salib tagħna. Kulħadd joffri is-salib tiegħu lil mulej bħala għatt ta' mħabba u nitolbuh lajnuna fuqu fis-skiet. Naduraw ko Ġesu u imberkuk. Nitolbu għas-saċerdoti. O Ġesu, saċerdot ta' dejjem, żomm is-saċerdoti tiegħek fil-ken tal-qalb tiegħek imqazza fejn ħadd ma jista' jmisshom. Żomm mingħajr teba' jdejhom imbierka li jmissu kuljum ġismek imqaddes. Żomm safja xoftejhom li jixxarbu kuljum bid-demm tiegħek il-għażiż. Żomm qalbhom nadifa mit-tniġġis tas-sem tad-dinja u mimlija bil-kobor tas-sejħa tagħhom. Ikunu mixewlejn b'imħabtek, biex imħabtek tħarishom minn kull ħażen ta' ġibdiet qarrieqa. Birek il-ħidma tagħhom biex tkun ta' fejda u ta' ġid u għamel lil erwieħ li għandhom fidejhom biex imexxu fit-triq tas-sewwa ikunulhom ta' faraġġ hawn f'din l-art u ta' għena bla tmiem fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Amen.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla eda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Min fuq din l-olja ta' Ammar, wieħed mill-ola postijiet fil-gżira ta' Għawdex tagħna, nitolbuk Ġesu tbierek lill poplu kollu ta' Malta u ta' Għawdex. Birek mod speċjali l-anzjani tagħna. Birek il dawk li għaddejjin minn xi dbatija partikolari fir-ruħ jew fil-ġisem. Birek lill familji kollha tagħna, mill-liċken, mill-ħajja li għadha fil-ġuf, sal-ixjeħ, sa dawk li jinsabu fis-sodda tal-mewt tagħhom. Ilqgħu wkoll fi ħdanek il-leżiż mejtin tagħna illi ħallewna. Nadurawk, o Ġesu, u nberkuk, għax b'salibek u l-mewt tiegħek inti fdejtna. Nitolbu flimkien ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira Alla Marija Santisma. Imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Ġusepp Parus Kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħu. Min qalbi nirringrazzjakom il-koll tal-preżenza tagħkom il-lejla, preżenza sabiħa numeruża, u nħeġġiġkom biex nieħdu sehem fiċ-ċelebrazzjonijiet li ġejjin. Nhar il-Ħadd ħadd il-Palm, imbagħad waħda wara l-oħra ħames ix-xirka, l-ġimgħa l-kbira u b'mod speċjali l-velja tal-Għid. Mhux tant biex nagħmlu pjaċir lill-mulej, il-mulej m'għandux bżonn tagħna, imma biex nifhmu iktar is-sens, is-sinifikat veru, it-tifsira ta' kull esperjenza li ngħaddu minnha fil-ħajja, saħansitra anke l-esperjenza ta' tbatija u tal-mewt. Jiġifieri jekk nieħdu sehem se ngawdu aħna. Nawgura lil kulħadd mixja sabiħa fil-ġimgħa mqazza li ġejja. Il-lejla tajba. Smajna hemmhekk anki l-istedina u s-sejħa ta' l-isqof tagħna Anton Tewma sabiex propju minn bħallum ġimgħa nhar Ħadd il-Palm u l-Passjoni tal-Mulej nibdew anki aħna bħala komunitajiet insara il-mixja lejn il-Passjoni u l-Mewt tal-Mulej. Il-Knisja li terġa' tgħix mill-ġdid fiċ-ċelebrazzjonijiet sbieħ tal-ġimgħa mqazza u t-Tridu Paskwali l-istorja tas-salvazzjoni tagħna. Ġesu illi miet u rxoxta għalina u għall-imħabba tagħna. Infakrukom ukoll naturalment fit-tifkira devozzjonali ta' Marija Addolorata qed tisimgħu fl-isfond il-kor li kanta strofi mill-innu Wieqfa kienet imbikkija. Hekk kif il-poplu preżenti hawnhekk iħalli bil-mod l-anfiteatru biex jibda n-niżla lura. Ekku, it-triq tas-salib bħala ċelebrazzjoni tal-lejla intemmet, imma it-triq tas-salib tal-ħajja tagħna tibqa' għaddejja. Għalhekk ejjew inkomplu ngħixu ma' Ġesu din it-triq tal-ħajja tagħna. Ġesu li jrid ikun magħna llum fit-tbatijiet tagħna. Ir-riflessjonijiet tal-lum fil-fatt li ġew imħejja minn Monsinjur Carmelo Merċieqa
kien iġibu propju din it-tema, il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu illum fi żminijietna. Għanja ma' din iċ-ċelebrazzjoni bil-kant il-kor Stella Maris taħt id-direzzjoni ta' Maestro Ivan minn dawn jizbieħ u nirringrazzjawhom tal-kontribut tagħhom. Grazzi lilkom ukoll li kontu maqogħdin magħna għal din il-Via Sagra minn fuq l-għolja ta' Mar, il-Via Sagra Djoċesana li tmexxiet mill-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Għal dawk li l-lejla wkoll jixtiequ jibqgħu magħna għal mument ieħor, infakrukom illi fis-6:30 ta' filgħaxija, jiġifieri minn hawn u inqas minn 3 kwarti oħra, nerġgħu nkunu magħkom f'xandira diretta fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi tagħna għal-lezzjoni ta' dan ħamesħat tar iż-żel ukoll jinniżli bil-ħinijiet u l-postijiet ta' ċelebrazzjonijiet tal-ġimgħa mqazza u tridu tal-għid illi sejjer imexxi l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma. Mill-bqija ma tfadlilna xejn li nirringrazzjakom ħafna tal-li tlabtu magħna din il-Via Sagra, nixtiequlkom il-kumplament ta' mixja qaddisa tar-Randan it-tajjeb. Randan illi finalment iwassalna għal-kontemplazzjoni l-akbar misteru tal-fidi tagħna. Kristu irxoxt, Kristu illi qam mill-mewt darba l-dejjem il-mewt, id-dnub, id-batija kollha tal-umanità. Inselmulkom.